Għaddejjin ix-xogħlijiet fuq ġnien ġdid li se jipprovdi spazju aħdar siguru terapeutiku għal pazjenti ta' Hospice Malta u l-familji tagħhom. Dan tħabbar waqt żjara li għamlet il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli fuq il-lan tax-xogħol flimkien ma' tmexxija ta' Project Green u Hospice Malta. Fil-fatt ġie spjegat kif dan il-ġnien ta' madwar 2700 metru kwadru li jinsab fost l-aktar żoni urbani f'Malta u wieħed minn 16 spazju miftuħ fil-komunità madwar Malta u Għawdex li l-Aġenzija Project Green qed tiffinanzja permezz tal-iskema ta' 10 miljun euro msejħa Community Greening Grant. Il-proġett ta' dan il-ġnien li jinsab ħdejn iċ-ċentru l-ġdid tal-kura paljattiva ta' Hospice Malta f'Santa Venera jinkludi wkoll ġibjun ġdid biex jinġabar l-ilma tax-xita għat-tisqija tal-ġnien. Dan apparti li jinkludi wkoll żoni ta' veġetazzjoni, żoni dedikati għat-tfal kif ukoll spazju fejn il-familji tal-pazjenti jistgħu jirrilassaw. Bernadette Bonici Kind, chairperson ta' Hospice Malta, qalet li dan il-ġnien se jkun qed joffri serenità u tranquillità kif ukoll ambjent terapeutiku li jkollhom bżonn il-pazjenti tal-hospice biex bekk dan il-proġett jiġbor fih dan ukoll il-viżjoni tal-Community Greening Grant peress li jaqgħad il-ħtiġijiet tal-komunità u dawk ambjentali. Il-benefiċċji ta' ġnien naħseb huma ovvji għax in-natura tagħtina ħafna benefiċċji. Il-fatt li tkun forsi fix-xemx, forsi taħt sema blu, tara l-ħdura, tara s-siġar, tara l-asafar, tara l-frifet, tara l-ħajja tikber madwarek. Tatik serenità u tranquillità u jgħinuk forsi fil-bżonnijiet tiegħek meta int tkun f'sitwazzjoni diffiċli ħafna. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli faħret lil Hospice Malta u lil Project Green talli qed jitrasformaw art oriġinarjament maħsuba għall iżvilupp fi ġnien ġdid. Irrimarkat ukoll għajnuna li se jkun qed joffri dan il-ġnien lil pazjenti fil-bżonn u l-familji tagħhom fi żminijiet ta' sfida. Ta' sodisfazzjon tara kif qed jipprogressaw il-proġetti differenti li jagħmlu parti mill-iskema tal-Community Greening ta' Project Green. U ta' sodisfazzjon ukoll tara li wieħed mill-ewwel proġetti li l-iktar miex il-qudiem huwa dak propju tal-Hospice Malta. Qegħdin nitkellmu dwar spazju ta' 2700 metru kwadru li Sadan it-tant il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul spjega kif l-iskema Community Greening Grant qed tagħti għajnuna finanzjarja lil laqdiet bħal Hospice Malta biex jinvestu fis-sostenibilità. Fil-fatt spjega kif din l-iskema tiffinanzja ma' 80,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ f'16 il-lokalità differenti. Ħafna minn dawn il-proġetti issa għaddejjin fil-fażijiet differenti tagħhom u ħankun qegħdin naraw proġetti mifruxin minn Għajnsielem għal Marsa Xlok mill-Mosta sa' Żurrien fuq 16 il-proġetti ieħor. Dan il-proġett mistennijiet lesta fi żmien 6 xhur.